Il-Partit tal-Labor madu laburista xejn minflok qed jażel bej persuna oħra. Roberta Bela għandu attitudni ma tal-qalba mod u mġibu mod ieħor ma' ħaddieħor. Sostna dan ix-Shadow Minister Charles Azopardi meta flimkien ma' Shadow Minister Ian Vassallo indirizzaw konferenza tal-aħbarijiet brabta mal-iskandlu ta' Amanda Muscat, dik illi kienet il-ħabiba ta' Clayton Bartolo u issa il-mara tiegħu, illi ingħatat impjieg ta' konsulenza darbtejn mingħajr m'għamlet ix-xogħol rikjest minnha paga illi taqbeż dik ta' Prim Ministru. Azopardi sa li l-Prim Ministru Roberta Bela minn għalih li għandu poter jagħmel illi jrid u mhux jimxi b'mod ret ma' kulħadd. Minkejja illi wara l-elezzjonijiet ta' Ġunju kien ħareġ xi attakka lil ħaddiema taċ-ċivil bil-cushy jobs. Dan huwa l-cushy job li tkellem dwaru l-Prim Ministru Roberta Bela. Il-Prim Ministru Roberta Bela sal-lum ġie kritikat mill-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem, ġie kritikat minn dawk tal-Kamra tal-Kummerċ. Huwa Prim Ministru li jaħseb li għax għandu s-seta, li għax għandu l-poter, jagħmel li jrid. Il-poplu ta' risposta. Il-poplu ta' risposta ċara. L-azzjonijiet ta' Roberta Bela jew in-nuqqas tagħhom waslu għal kritika tal-MEA u l-Kamra tal-Kummerċ biex Shadow Minister Ian Vassallo jisħaq illi l-imġiba tal-Prim Ministru toħloq ferita kbira għal pinnies u l-ħaddiema. U saħaq illi tali episodji jwasslu għal tieħ il-qalb fost il-familja Maltin u Awċin, partikolarment iż-żgħażagħ li wara snin ta' studju stinkar jispiċċaw jaraw l-inġustizzji minn min suppost qed jimxi bl-eżempju u r-rettezza. Jiddispjaċini li dan il-gvern jiġi qudiemkom u joħroġ dawn l-iskandli. Imnalla jkunu l-Partit Nazzjonalista, imnalla li tkunu intkom il-ġurnalisti hawnhekk li titkellmu għaliex kieku aħna ma joħroġ xejn. Sfortunatament dan tafx qed ifisser li iva inti iż-żagħżugħ li qed tistudja, li qed tinvesti fl-edukazzjoni tiegħek, qed tagħti ħinek biex iva tkun kapaċi tkun konsulent għaliex jekk inti tistudja u tilħaq iva kapaċi u tajjeb li inti tieħu dak li huwa dovut lilek u iva jekk inti kapaċi ntuk is-70,000 euro iżda jekk inti twassal ix-xogħol li huwa dovut minnek. U ma saħqu illi l-Partit Nazzjonalista se jkompli wassal it-tama u jassigura illi tal-imġiba xprunata minn gvern tal-Labor fl-aħħar snin tieqaf għal kollox.